Il-Kunsell Lokali ta' Santa Venera b'kollaborazzjoni mal-Ministeru għall-Artijiet u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali se jorganizza l-5 edizzjoni tal-attività Bethlehem f'Santa Venera bris il-Malta Community Chest Fund bejn il-13 u l-15 ta' Diċembru li ġej. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru Stefan Zrinzot Soppardi u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Elisin Zarafa Civelli. Għall-ewwel darba din is-sena l-attività se tkun mifruxa fil-ġonna ta' Remeo Romano u Casa Leoni. Il-Ministru Stefan Zrinzot Soppardi spjega kif din l-attività se tkun opportunità għal pubbliku biex iżur dawn il-ġonna tas-seklu 18. Is-Segretarju Parlamentari Zarafa Civelli ddiskrivit din l-attività bħala waħda li żżomm it-tradizzjonijiet Maltin ħajjin. Dwar din l-attività ikkummenta s-sindku ta' din il-lokalità Gianluca Falzon. Dawn it-3 ijiem se jkunu miftuħin għal pubbliku dħul b'xejn fejn hawnhekk se jkun hawn bosta stalls armati tal-miliet kif ukoll se jkun hawn il-ġajja tal-miliet.